Meta jkun hemm diffikultajiet bħal dawn ma nħoss li għandi nistaħba jew naħrab imma nkun man-nies u mal-partit biex naħdem aktar u mhux naqta' qalbi. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija hekk kif kien qed jirrispondi l-mistoqsijiet tal-preżentatur Peppe Zoppardi waqt il-programm Xarabank. Adrian Delija saħaq li wara l-elezzjoni mal-ewwel tkellem ma' dawk li kienu kandidati tal-Partit Nazzjonalista u li ma ġewx eletti sabiex ikomplu jaħdmu bilan li l-partit jersaq eqreb viċin in-nies. Jien meta jkun hemm dan it-tip ta' riżultatu dawn id-diffikultajiet ma nħoss li għandi nistaħba jew naħrab jew noqgħod gallerija, imma nkun man-nies, nkun mal-partit, nkun mal-poplu u naħdem iktar u mhux naqta' qalbi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li hemm modi differenti kif wieħed jerfa' r-responsabilità tat-telfa fl-aħħar elezzjoni u preżentement il-partit żgur li ma jiflaħx jgħaddi minn elezzjoni oħra għat-tmexxija tiegħu. Obbligat li nieħu responsabilità. Imma hemm modi kif terfa' dik ir-responsabilità. Tista' tieħu responsabilità billi titlaq u tieħu responsabilità billi jekk inti bdejt xi ħaġa ma taqtax qalbek meta ssib l-ewwel ostakolu kbir kemm hu kbir. Fid-dawl ta' dan Adrian Delija wegħat li jerfa' responsabilità billi jara x'wassal għat-telfa u jaġixxi fuq dawn in-nuqqasijiet. Huwa wieħed ukoll ħidma ċara kontra l-korruzzjoni jekk kif insista li din tagħmel biss ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna u tolqot lil poplu Malti u għawċi kollu. Qed jirnexxilna b'xi mod naljenaw mill-ġlidiet vera biex ninfexxew fil-battipekki interni. Għandna opportunità. Jekk vera rridu, dan ir-rapport wara li ħor li sar fil-konfront ta' pajjiżna ta' għax dawn ir-rapporti ħsara li l-pajjiżna jagħmlu li tħattu fuq il-korruzzjoni, il-Venice Commission, il-Greco Report, il-rapport tal-Kummissjoni Ewropea, dawn huma ser jissimi il-pajjiż ħajbati mhux il-Partit Laburista, mhux il-Partit Nazzjonalista. Imma nistgħu nagħmlu dawn il-ġlidiet flimkien. Ejja nipprovaw. Dwar kwestjonijiet nazzjonali Adrian Delija fakkar li l-poplu Malti għadu sallum il-ġurnata ma jafx ta' min il-kumpanija E-Grant u pajjiżna għandu dritt li jkun jaf u mhux biss in-nies qrib il-Prim Ministru. Hemm ministri oħra għax diġrat wara dik is-sentenza illi għandhom siltiet minn dan ir-rapport illi mhumiex parti minn dak li ġie ppubblikat. Min fejn ġabuhom? Mela mhux minnu dak li xedu fil-qorti l-ogħla uffiċjali tal-Gvern li dan ir-rapport ma taħu lil ħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-partit għandu dmir li involvi aktar nies sabiex ikompli bla qiegħda jikkonvinċi n-nies li qed jiddubitaw miż-żewġ partiti ewlenin sabiex jersqu qrib il-Partit Nazzjonalista. Hawn ħafna li tibatu, hawn ħafna li mhumiex qed igawdu mill-ġid illi qed jikkrea l-pajjiż. Il-dawk mhux ukoll irridu nkellmuhom taf ma semmejniex illejla illi kien hemm kważi 100,000 ruħ li ma vvotawx. Illi la marru biex jirringrazzjaw il-Joe Muscat kif għamlu oħrajn. U laqqas hemmnu fil-Partit Nazzjonalista dawk votanti wkoll, dawk qed inħalluhom mingħajr tama mingħajr partit. U xogħol ukoll nitkellem ma' dak in-nies. Irrid nara min huma, nitlobhom u ġew uħud li diġà bdew ikellmuni, irridu naraw għalfejn qataw qalbhom mill-politika, irridu jkun hemm partit illi jagħmlu fih. Adrian Delija appella lill-eks kunsilliera nazzjonalisti David Take u Wayne Hewitt preżenti waqt id-dibattitu sabiex flimkien miegħu jingħaqdu ma' wkoll fil-ħidma fih dan il-Partit Nazzjonalista għal ġid tal-poplu Malti. Imma għandi bżonn għajnuna ta' kulħadd. Ma nistax jien noħroġ idejja u mbagħad il-parti l-oħra iżomma lura, ħan indirizza lilek. Jien dejjem kelli relazzjoni tajba miegħek ftit kont nafek, meta stidinni ġejt, meta kellimtek u ċert li tista' tikkontribwixxi ħafna fil-politika. Ejja nagħmluha flimkien, jekk taf nies illi qed jikkreaw dan id-distakk bejnietna, ejja nġibhom flimkien. Poġġi bil-qiegħda miegħi fuq il-mejda. Ġieb il-min taħseb illi qed joħloq din id-diviżjoni u nkellmuhom flimkien. Fil-programm ħadu sem ukoll Jeremy Camilleri, George Tabone u Franco De Bono fejn dan tal-aħħar sostna li l-partit għandu jħares lura u jibda jsewwi.